Filmat ta' tfajla aktar x'Taljana li xxerret fuq l-internet spiċċa sors ta' kontroversja mhux biss minħabba l-kontenut tiegħu iżda minħabba deċiżjoni li jixxandar. It-tfajla f'sitwazzjoni diffiċli daħlet fit-trak ta' żibel u kellhom ikunu numru ta' pulizija u persuni li joħorġuha minnu. One.com.mt xandar il-filmat billi ħaħsib li l-mara ma tkunx identifikata u għalhekk għatta wiċċha. Iżda Newsport il-żoħra m'għamlux l-istess, tant li użaw l-iktar filmati fejn il-mara deret mill-viċin biex mal-ħin spiċċaw neħħew il-filmat. Irreaġixxa wkoll il-Kummissarju għas-Saħħa Mentali John Kakija li qal li filwaqt li ma kellux dettalji tal-każ l-uffiċċju tiegħu ma rċieva l-ebda informazzjoni uffiċjali u għalhekk ikkummenta fuq li ra fil-midja. Qal li mill-filmat jidher li dawk li intervjenew biex jagħtu l-ewwel għajnuna imxew b'mod dinjituż kif jitolbu każijiet delikati bħal dawn. Din id-dinjità għandha tinżamm f'kull mezz fejn tingħata l-informazzjoni u għalhekk nisħqu l-importanza li filwaqt li l-midja għandha dmir u dritt tirrapporta ċertu stejjer dan għandu dejjem isir bi ħsieb u b'dinjità fejn jiġi evitat is-sensazzjonaliżmu żejjed fl-aħjar interess tal-persuni kollha qal il-Kummissarju. Il-Kummissarju għas-Saħħa Mentali appella lil pubbliku ġenerali sabiex ma jarax dawn il-każijiet bħala sors ta' divertiment irħis, iżda jqis iċ-ċirkostanzi kollha ta' ċerta każijiet, speċjalment f'aħbar sensittiva bħal din fejn ħadd ma jista' jkun jaf minn qabel x'ikun wassal għal dak li der fil-midja.